Qed inħarsu lejn riformi kbar sabiex nagħmlu l-pajjiżna verament Ewropew fejn il-Gvern jikkonċentra fuq il-ħidma tal-pajjiż. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt kienet jindirizza laqgħa politika fl-okkażjoni tar-rebħa elettorali. Il-Prim Ministru qal li s-suċċess li kiseb il-Gvern u dan il-moviment mhux se jieqaf hawn. Dan il-moviment lest tar-riformi kbar. Wasal xi żmien li nibdew nikkonsolidaw u ngħidu pereżempju li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli u tal-Parlament Ewropew isiru kollha f'daqqa biex bekk il-poplu Malti wawċi nifrankawlu l-ħin, nifrankaw il-flus u verament ma noqogħdux ngħidu lill-poplu fix-xejn. Dwar il-pensjonijiet il-Prim Ministru qal li l-Gvern se jkompli ħabbar bidliet li inkoraġġixxu l-iskemi privati tal-pensjonijiet, dan anke permezz tinċentivi fit-taxxi. Kif ukoll wiegħed li l-età tal-pensjoni mhijiex se tiżdied. U ħanħabbru dal-waqt il-bidliet fil-qasam tal-pensjonijiet biex inkunu qegħdin ninċentivaw lil min irid jiġemma. Għalina l-bidliet fil-qasam tal-pensjonijiet ma jfissrux inżidu l-età tal-pensjoni. Dik ma tgħaddilniex minn moħħna l-età tal-pensjoni mhijiex ħaderġa' tiżdied f'pajjiżna. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar ukoll li se jkun qed jinfetaħ kampus ġdid tal-MCAS f'Għawdex biex jiġbor l-istudenti ħalli jistudjaw f'Għawdex stess u ma jkunux sparpaljati fi skejjel differenti.